Raġel ta' 60 sena minn San Pawl il-Baħar tilef ħajtu kmien il-ġimgħa filgħodu f'dak li qed ikun trattat bħala każ ta' omiċidju. Ir-raġel miet l-isptar Mater Dei ftit wara s-sija u nofs ta' filgħodu wara li kien involut f'argument li seħħ fi stabbiliment fi triq turisti f'San Pawl il-Baħar stess. Wara rapport li sar lill-Pulizija dwar il-ġlieda li kienet qed isseħħ ġew informati mill-Isptar Mater Dei li kien iddaħħal raġel b'ambulanza mill-istess post. Ir-raġel ġie ċertifikat mill-ewwel il-kundizzjoni tiegħu kienet waħda serja u li kien jinsab fil-periklu tal-mewt. Fil-fatt sfortunatament huwa ġie ċertifikat mejjed ftit tal-ħin wara. Mill-investigazzjonijiet illi saru jidher li l-vittma kien involut f'argument waqt li kien fil-Manċiż Bar u f'nofs dan-l-argument huwa waqa' taraġ. S'issa għadu mhux magħruf jekk ir-raġel waqax it-tarax wara li ġie mbuttat minn persuna li kienet tinstab f'dan l-istabbiliment. Dwar dan il-każ il-Pulizija qed tkellem persuna sabiex tgħinha fl-istħarriġ li bħalissa qed jiġi trattat bħala omiċidju. Il-ġimgħa filgħodu fil-post Dersid il-Manċiż Bar jitkellem mal-Pulizija sabiex jgħin fl-investigazzjoni filwaqt li provdilhom ikoll filmati tas CCTV cameras li hemm fil-viċinanzi. Il-Maġistrat tal-Assa Estrid Mejgrima qiegħda tmexxi inkjesta filwaqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija tad-Dipartiment tar-Reati Maġġuri u tad-Distrett tal-Awra għadhom għaddejjin. Fil-passat f'dan l-istess stabbilment kien seħħ inċident ieħor vjolenti, każ illi seħħ fl-2017 meta Ryan Magro li kien jaħdem bħala barman fl-istess bar sofra ġrieħi gravi f'wiċċu u f'għajnejh u kien fil-periklu li jitlef id-dawl ta' għajnejh. Brabta ma' dan il-każ kien arrestat Sridan Simic, Serb ta' 24 sena illi weħel sentenza ta' 5 snin ħabs wara li instab ħati li tefa' fl-ixkun tal-ġiex lejn dan il-barman.